irridu nsaħħu dien il-poplu favur tmexxija tajba u kontra il-korruzzjoni. Sostna dan il-Membru Parlamentari Ewropew Peter Aġus fl-ewwel diskors tiegħu bħala MP waqt il-plenarja fi Strasburgu fil-bidu ta' din il-ġimgħa meta l-MPs kienu qed jieħdu sem dwar il-Media Freedom Act. L-MP Nazzjonalista tkellem dwar kif Malta il-korruzzjoni għatlet il ġurnalista Defni Karwana Galizja, iżda minkejja dan għatawn minn minna liħ jista' fil vuċijiet ta' min jisfida. U Ta -ġurnalista Malti il il tal ġurnalista Maltija seħ biex tinheba il-verita. U minn dan l-assassinju illi ħassat li l-bosta, il-gvern tal Roberta Bella baqa jaħdem kif kien, blemmi pi Malti jifakkar illi saret inkjesta publika li sejħet għal-bidli tradikali, iżda il-gvern ħallija fuq li xkaffa. Intant, huwa appella sabiex jitkompla xoli li għamlet il-ġurnalista Defni Karwana Galizja u sejja sabiex jissaxu li din tal-aqdit u l-ġurnalisti li jaffrontaw il-poter.